L-imħabba lejn il-proxmu lejn in-nies għandha tkun sostnuta bl-atteġġjament tagħna li ntejbu l-kundizzjoni tal-poplu kollu. Kien dan il-messaġġ ewlieni li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg fil-messaġġ tal-miliet fejn appella l paċi u għall-imħabba fost il-popli kollha, inkluż dak Malti. Għandna nibqgħu narfu ntejbu l-imġiba tagħna u nżommu l-affarijiet fil-perspettiva biex fl-aħħar mill-aħħar ngħixu tajjeb u aħjar anki wara l-ġranet qaddisa tal-miliet. Dan ifisser li l-miliet għandna ngħixuh is-sena kollha. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar li l-politiċi għandhom dejjem jimxu valuri tajba li jagħtu eżempju tajjeb għal kumplament tal-poplu. Il-politika hija għodda nobbli biex bija nagħmlu is-sewwa u dan għandu jfisser li m'għandniex intebbawha aħna stess b'emilna. U kien għalhekk li wassal messaġġ għal dawk kollha li huma mdaħlin fil-politika. Il-politiċi jridu jidħlu fil-politika bilan li permezz tal-istess politika iwettqu il-ġid tal-oħrajn. Dan irridu nagħmluh billi nissiltu biex ikollna Malta aħjar, soċjetà aħjar, ħajja aħjar. Fakkar ukoll kif l-ambjent tant importanti li għandna nieħdu ħsiebu. L-ambjent li fih qegħdin ngħixu xejn mhu ambjent ta' ċelebrazzjoni. Solidarjetà hi jekk ninsew lil min qiegħed ibati. Jekk bemilna minflok ngħinu nkunu qegħdin inxekklu. Il-miliet ma jiġix biex nisktu u nżommu s-silenzju. Fil-messaġġ tiegħu Bernard Gregg fakkar fil-ħidma minnaħa tal-Partit Nazzjonalista matul din is-sena. Matul din is-sena, il-Partit Nazzjonalista wettaq numru ta' rebħiet għal ġid tal-poplu Malti. Rebħiet għas-saħħa tagħna. Il-politika tagħna qed tkompli twassal li anki mill-oppożizzjoni qed inwettqu l-bidla li dan il-pajjiż tant għandu bżonn. Ir-rebħiet tagħna, il-ħajja li ntejbu jew li nissiltu għaliha biex tgħix u nsaħħuha blodda li jweldu ħajja aħjar f'pajjiżna. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jappella l-iktar ħidma fix-xhur li ġejjin. Il-prinċipju tagħna u ta' dak li nemmnu għandhom l-aktar punt ta' tluq b'saħħtu għat-tfassil tal-futur. Il-miliet jispira l-azzjoni tagħna, iżda ma jillimitanix għal perjodu u nieqfu hemm.